Id-deputat nazzjonalista Ivan Castillo kompla joħloq konfużjoni fuq il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar il-Gozo Channel li issa fil-beraħ għandu żewġ pożizzjonijiet dwar il-kumpanija. Il-Partit Nazzjonalista permezz ta' Peter Aġus nhar it-tnejn qal li din il-kumpanija għandha tiġi privatizzata u aktar qabel il-kellim tal-Partit Nazzjonalista għal Għawdex Alex Borg u d-deputat Ivan Castillo kienu urew tħassib fuq privatizzazzjoni tal-Gozo Channel. Iffaċċjat bil-U-turn tal-Partit Nazzjonalista, Ivan Castillo ma kienx jaf iwieġeb. Castillo, dalodu il-Partit Nazzjonalista ippropona permezz ta' Peter Aġus il-privatizzazzjoni tal-Gozo Channel. Sa sena l-oħra kontu tbeżżaw bil-privatizzazzjoni, x'inhuma l-kummenti tiegħek dwar dan x'inbidel? Ja, ara, ek il-komment għamlu Peter Aġus, nimmaġ għad ma rajtx sew xqal Peter Aġus. Ippressat iżjed fuq il-kwistjoni Castillo ta' daqqa lil Peter Aġus u l-kelma tiegħu u qal li l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista m'għandix tinbidel billi saħaq li għandna nibqgħu insegwu dak li kien qal il-Partit Nazzjonalista. Fuq xiex, fuq il-privatizzazzjoni ta' aħna għandna l-policies tagħna tal-Partit Nazzjonalista nibqgħu nsegwu l-istess policies tal-Partit Nazzjonalista. Nhar it-tnejn fit-Times Peter Aġus kiteb li l-kumpanija Gozo Channel għandha tiġi privatizzata. Fil-fatt fl-artiklu qal li l-Gozo Channel għandha bżonn tmexxija ġdida, waħda fejn ma tkunx ikkontrollata mill-gvern. Fi kliem ieħor din tingħata lil-privat. Iżda Castillo u Alex Borg kienu tiġa ħarġu kontra dak li qal Peter Aġus li issa minn kelliem għal kap Bernard Grech reġa' ħireġ mal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Dwar l-aħħar konfużjoni li nqalet fil-partit ta' Bernard Grech anke staqsejna lil Alex Borg li giddeb kliem Peter Aġus miktub iswed fuq l-abjad. Ma kommentax ma qalx hekk.